Illum nagħmlu t-tifkira ta' San Pietru Canisiu. San Pietru twieled f'Nijmegen, l-Olanda, fl-1521. Missieru kien is-sindku tal-belt. Meta kellu 15-il sena mar jistudja fl-Università ta' Cologne fejn igradwa fil-filosofija. Hemmhekk iltaqa' ma' San Pietru Faber, kumpann ewlieni ta' San Ignazju ta' Loyola. Fl-1546 huwa qaddes l-ewwel quddiesa u sar l-ewwel Ġiżwita Ġermaniż. Fetaħ dar tal-Ġiżwiti f'Cologne u ntefa' jikteb u jippriedika waqt li kien jgħallem fl-Università. San Canisiu mar jgħallem fl-Università ta' Vienna u f'ħafna universitajiet oħrajn. Duh isir isqof tal-belt iżda maċċettax u meta l-Papa Ġulju III għamlu amministratur tal-Djoċesi, irnexxielu jeħles minn din il-kariga wara sena. Fl-1556 ġie maħtur minn San Ignazju l-ewwel, provinċjal tal-Ġermanja ta' fuq. Sadattant baqa' jaħdem bla qiegħda għar-Riforma Kattolika kontra il-Protestantiżmu. Ippriedka fil-biċċa l-kbira tal-bliet u l-ħula kollha tal-Ġermanja u msemmi ħafna għat-tliet kotba tal-Katekiżmu li kiteb għat-tfal, għaż-żgħażagħ u għall-kbar. Mar l-Iżvizzera biex jiftaħ kulleġġ u fil-21 ta' Deċembru tal-1597 miet. Ħalla warajh legat kbir enormi tax-xogħol Apostoliku li wettaq għall-Knisja li hu tant kien iħobb.